Fil-Palazz ta' Sant'Anton 4 persuni ħadu l-ġurament ta' mħallef moti mill-President ta' Malta Dr. George Vella. Fil-preżenza tal-Prim Ministru Dr. Robert Abela, l-Ministru għall-Ġustizzja Dr. Edward Zammit Lewis, il-Prim Mħallef Dr. Market Kuti u l-Avukat tal-Istat Dr. Christopher Soler, l-4 mħalfin ġodda ħadu l-ġurament biex iservu f'pożizzjoni għolja fil-Bank tal-Ġudikatura. 2 mill-mħalfin il-ġodda kienu maġistrati, jiġifieri Dr. Neville Camilleri u Dr. Audrey Demicoli. Iż-żewġ persuni l-oħra li nħattru ġudikanti wara sejħa pubblika huma Dr. Christian Falzon Sherry u Dr. Ian Spiteri Bailey. Waħda mir-riformi kostituzzjonali u l-inin li twettqu fl-aħħar sena kienet tinkludi r-riforma fil-metodu tal-ħatra ta' mħalfin u maġistrati ġodda. Fil-fatt tal-ewwel darba fl-istorja l-proċess ta' ħatra ta' ġudikanti ġodda kien wieħed indipendenti mill-Gvern u tmexxa b'mod trasparenti mill-Kumitat dwar il-ħatrit tal-Ġudikatura preżedut mill-Prim Mħallef. Dan il-Kumitat skrutinja l-applikanti u suġġerixxa lista tal-aktar kandidati idonji lil President ta' Malta u dan għażel min minnhom għandu jinħatar bħala imħallef. Dawn l-imħalfin il-ġodda ħadu l-ġurament tal-ħatra propju fl-istess ġimgħa meta l-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja ddeċidiet li Malta ma kisritx il-liġi fil-ħatrit tal-ġudikanti. Minkejja li l-Prim Ministru reħa l-poter min idu u s-sistema m'għadix kif kienet qabel, anke taħt amministrazzjoni preċedenti fejn il-Prim Ministru kien jaqbad u jażel lil min jaħtar ġudikant, il-Qorti Ewropea l-Ġustizzja rramarkat li l-Prim Ministru jista' jkollu l-poter li jaħtar ġudikant. Dan minkejja li f'Malta mhux il-każ, riżultat tar-riformi li wettaq il-Gvern.